Mela, nafu illi ħafna minnkom anka f'daw iż-żminijiet minħabba tip ta' xogħol li għandkom tistgħu tkunu aktar busy. Forsi iktar mis-soltu. Naf li hemm minnkom ukoll ħad tkunu biex shutdown allura għandkom inqas impenji. Imma iwa, naf li hemm minnkom illi ħad tkunu iktar attivi. Alright, issa attivi mhux bil-fors fl-exercise, imma forsi għax ikolkom iktar xogħol, iktar ikolkom ġen, iktar ikolkom stress. Allura kif nagħmlu qisu f'kull festa dejjem nagħmlu xi speċjali. U l-lum Human Republica li qed nagħmlu huwa illi qed nerġgħu noħorġu ktieb ta' 7 workouts, ġifieri 7 sessions differenti li tistgħu tagħmlu mid-dar. Alright? Ħalli ma jkunx hemm skuża li bil-fors trid tuża xi equipment il-gym. Imma daw ħajkunu 7 workouts li tistgħu tagħmlu mid-dar. Apparti minn hekk, għax nafu diġà ħafna minnkom qed jaħsbu għal Jannar, bdejna wkoll kompetizzjoni illi millum stess tistgħu tibdew tapplikaw għax ftit minnkom, għadna ma nafux eżatt in-numru, ħajrbħu magħna Sharp Shane. Wara li tapplikaw biex forsi tkunu rebbi ħadda dan ix-Sharp Shane, għandkom ukoll link. Tajjeb ġifieri ħajjiġi min jeddu wara li intom tapplikaw. Biex anka issa stess, ġifieri anka qabel ma jasal Jannar, tattendu magħna 3 sessions biex intom tkunu bdejtu xi ftit il-proċess li tidilfu x-xaħam. Kif hemm miktub ukoll mhux ħajkun hemm strings attached, ġifieri mhux se jkollkom l-ebda obbligi illi pereżempju tagħmlu xi programm wara bil-fors, però nixtiequ nistidnukom iwa tal-miliet li tiġu tagħmlu dawn it-3 sessions magħna. Niltaqgħu m'għandhomux, ħanpoġġilkom il-links pas-soltu għaw fuq jew għaw taħt skont fejn qed taraw dal-video. Niltaqgħu.